Il-pantomima tal-kontenituri tal-iskart kompli tkmin il-ħamis fil-ħodu ekki feċirin ta' persuni illi ma' għandewx fil-jum ta' qabel raġaw marru ta' għali biex jiġbru l-bins il-qed jingħataw lill-familji. Iżda minkejja l-avviż illi tqassim tal-bins kellu jibda minn kmieni fil-ħodu, lin-nies qalulhom biex imorru lura d-dar għax il-proċess kien se jibda fil-11 ta' fil-ħodu. Xi ħaġa li fissret skarġ kbira għal diversi familji ħaddiema u anzjani illi ħarbtu l-ġurnata tagħhom biex marru jiġbru dawn il-kontenituri. L-avviż tal-Wayserv kien ċar f'Malta l-pubbliku għandu sal-aħħar ta' Novembru biex jiġbru l-kontenituri minn ta' qali. It-qassim skont l-avviż qed isir mit-tnejn sas-sibt bejn is-seba' u nofs ta' fil-ħodu u l-ħamsa ta' wara nofsinhar. Għalkemm il-ħamis qabel il-11 ta' fil-ħodu ma bdiex it-qassim. Fawdex ukoll kien hemm naqra ta' konfużjoni meta ġew sospiżi numru ta' pick-up points minn fejn kellhom jinġabru l-kontenituri. Din il-ġimgħa, Net News żvela fid-dettall l-obbligazzjonijiet kollha li kien fih it-tender illi nħareġ għal dan it-qassim tal-bins fejn suppost il-kontenituri kellhom jaslu għand il-familji bib-bib.